Id-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi ma jsib xejn ħażin fl-aġir ta' Joe Cassar li meta kien Ministru ħawtiet mingħand Gaffarena. Il-punt huwa illi Joe Cassar, la tinkellmu Joe Cassar, din il-famuża karozza illi huwa xtara li għandha 11 sena, second hand, għal prezz fenomenali ta' 1,000 euro. Lil Gaffarena ma ħallsux tal-karozza. Iżda minn barra hekk irriżulta li ngħata wkoll sistema ta' sigurtà. Meta Joe Cassar kien qed iwieġeb għall-ewwel darba dwar donazzjonijiet li setaħa mingħand Gaffarena ta' xi ftehim differenti. Anke jekk din is-sistema kienet installata f'daru, Cassar qal li d-donazzjonijiet leħa kienu fil-kuntest tal-Partit Nazzjonalista. Però ma naħsibx li qed nitkellmu fuq il-budget tal-bieraħ illi ondi hekk mingħajr hekk. Imma waqt press conference il-ġurnalisti jkollhom diversi mistoqsijiet li jistgħu jistaqsu li jridu nistgħu ngħidu. Ir-risposta tajta u m'għandi l-ebda problema li tikbhom lil miktub u nirrispondi. Imma qiegħda quddiemek tista' tgħid li inti x'ħadd mingħand Gaffarena u Gaffarena x'tak? Kif għamilt l-argument hawnhekk? Dak li jiena ħadd mingħand Gaffarena għandu l-irċevuti tiegħu għax kien fil-kuntest tal-Partit Nazzjonalista. Ġifieri donazzjonijiet. Donazzjonijiet savejna fina mhix xi ħaġa illegali. Iżda għal Azzopardi il-każ Cassar mhuwiex wieħed li jimbarazza lil Partit Nazzjonalista. Le ma jimbarazzax il-Partit Nazzjonalista. Però meta mistoqsi x'kien jagħmel kieku kien minflok Joe Cassar, Azzopardi ħarab milli jwieġeb. Inti kif kont Dr. Azzopardi ġi entrepreneur event mor fuq biex xi ħaġa minn għandu dan jgħid li ma rridx classjom donation Partit Nazzjonalista, you would have done the same for something wrong. Ir-risposta tiegħi hija ma nistax inwieġbek għax jiena qatt ma kont dik iċ-ċirkostanza u domandi ipotetiċi per prinċipji ma wieġibhomx.